ta' ċekkijiet hija mossa politika li qed issir xi ħaġa ta' kull sena huwa ċar li din qed issir għal gwadan politiku. Hekk ġiet deskritta mill-editur tal-Malta Independent il-manuvra Roberta Bela ħabbar fihom il-ħaddiem u li kważi kienet mossa mistennija hekk kif kien ilu jissemma li l-gvern se jkun qed iqassam iċ-ċekkijiet tar-rifużjoni tat-taxxa, ċekk li se jammonta għal madwar 100 euro kull persuna, ċekk li xorta waħda ma jkoprix ix-xirja medja kif ikkalkulata mill-UHM. Fl-editorjal intqal li issa ċekk li jmiss probabbli se jingħata eżatt qabel l-elezzjoni tal-MPs. Dan wara li s-sena li għaddiet waqt il-kampanja tal-elezzjoni ġenerali, il-gvern immexxi minn Roberta Bela għamel użu minn din l-istess mossa. Barra minn hekk l-editorjal qal li din is-sena ċekk propju ngħata f'Mejju għaliex il-Labor ilu f'dawri kraħ għal diversi xhur. Dan hekk kif xarejn ilu il-qorti kkundannat id-deal fraudolenti li sar ma' Vital u Stewart u sal-lum il-ġurnata il-gvern għadu ma ġabx xentezmu lura mill-miljuni li ttieħdu mill-but tal-poplu Malti u Awċi. L-editur semma wkoll is-sitwazzjoni frustranti li jinsabu fiha l-infermieri u l-qwiebel hekk kif ftit tal-ġimgħat ilu ivvutaw kontra l-ftehim settorjali, ftehim li kien se jżidilhom is-sigħat tax-xogħol sabiex ikollhom żieda fil-paga u dan kollu kien se jwassal biex l-infermieri jispiċċaw overworked u jqattaw inqas ħin mal-familji tagħhom. L-editorjal sqar li Roberta Bela għadu anke qed ikaxkar saqaħsa biex jaħtar inkjesta pubblika brabta mal-qtil ta' Gian Paul Sofia li tilef ħajtu meta krollnat binja f'Kordin f'Diċembru li għadda. U apparti dan kollu, hemm ukoll rabja lejn il-Partit Laburista minħabba li tal-klikka qed ikomplu jitħanżru bl-eluf fil-waqt li n-nies jieħdu 100 euro ċek darba kultant.